Fil-programm dis-sett, Jesmond Mulliet jiddeskrivi b'dan il-mod il-kundanna li saret fil-konfront tiegħu mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-kundanna tal-Eżekuttiv naħseb li hija żbaljata. Ma naħsibx li l-vot tiegħi jew il-mod kif ivvotajt jiena kien faċli u nista' ngħidlek li huwa anke b'sagrifiċċju. Jesmond Mulliet qal li l-Eżekuttiv Nazzjonalista tkun użat minn xi ħadd ferm aktar b'saħħtu u li din mhux l-ewwel darba li ġara hekk. Jiena naħseb li l-Eżekuttiv għal darba oħra ġi swayed by the hardliners, mhijiex l-ewwel darba din fil-partit. Mulliet jgħid li kien ikun aħjar li minflok il-kundanna l-Eżekuttiv Nazzjonalista jara eżattament x'qed iħossu n-nies hemm barra. Jiena naħseb li huwa żball kbir mhux qed jinqara lanqas il-polt se barra. Id-Deputat Nazzjonalista Jesmond Mulliet jiżvela li lanqas biss kien infurmat bl-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fejn kienet iffirmata dikjerazzjoni dwar dak li qal Jeffrey Pulcini Orlando fil-Parlament. Inti ntlab tiffirma dik id-dikjerazzjoni? Le u lanqas ċempluli li però forsi l-pożizzjoni tiegħi kienet ovvja u forsi naħseb jiena naħseb Jeffrey kienet. Għaltu tastieni wartu tivvota kontra? Ma kontx mitlub laqas kont marraf bil-laqa li jastramba wkoll, ġifieri. Dwar is-saħħa li gawdi Richard Kakija Karwana fil-Partit Nazzjonalista, Jesmond Mulliet jgħid hekk. Jiena li idejjaqni però f'dan il-pajjiż inħallu ċertu nies isiru indispensabbli. Mulliet qal li fil-passat huwa rċieva SMS sibsin għaliex tkellem favur l-impjant ta' Sargas u għax kritika l-użu tal-SPV għall-bini tal-Parlament. Fl-istess programm kien intervistat ukoll il-membru parlamentari Franco De Bono li dwar il-kundanna li saret fil-konfront tiegħu mill-Eżekuttiv Nazzjonalista qal hekk. Hemm prinċipji demokratiċi bażiċi, prinċipji tal-Partit Nazzjonalista stess u l-prinċipji ta' ġustizzja naturali illi jridu illi biex tieħu deċiżjoni fuq xi ħadd. Allaqas għandek tisimgħu. De Bono qal li l-affarijiet saru b'mod ħażin. Jien fl-Eżekuttiv ma kellix ċans nagħmel id-difiża tiegħi, però jiena konvint illi dak mhux mod kif tieħu deċiżjoni. Franco De Bono qal li l-Partit Nazzjonalista għadu ma taħx tweġiba għat-talba li jagħmel biex tkun irtirata l-kundanna fil-konfront tiegħu mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-partit wieġbek fuq it-talba tiegħek s'issa. Sa fejna fien le. Għadu ma wieġbek. Skont De Bono, Lorenz Gonzi huwa favur li huwa jkun kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Hija ċara nista' ngħidha. Prim Ministru huwa favur li nkun kandidat.